Inter 2 Shakhtar Donetsk xejn u nistgħu ngħidu b'sodisfazzjon illi dmirna għamilnieh illum. Kellna bżonn rebħa u ġiet. Issa, u hawnhekk nagħmel parentesi żgħira għal min qed jara l-video delay, dan il-video qed jiġi rikordjat ftit mumenti wara tmiem il-logħba Inter Shakhtar għal daqstant bħalissa hemm għaddejja l-logħba bejn Sheriff u Real Madrid, il-ħin li qed jiġi rikordjat il-video ovvjament. Issa, nistennew u naraw se jiġri fil-logħba l-oħra. Biss l-Inter għamilna dmirna, ninsab ukoll sodisfatt li u rejna ċertu tip ta' lob speċjalment fit-tieni taqsima, irbaħna wara dak l-ewwel taqsima ma tantx kont kuntent għaliex armejna ħafna ċansijiet. Biss għal grazzja tal-lambat fit-tieni taqsima bqajna nafsu, bqajna ninsistu sakemm l-ewwel ġi dan il-gowl qed taraw fuq l-isfond, il-gowl ta' Edin Dzeko, u hawnhekk ukoll nixtieq nirringrazzja lil ħabib tiegħi Andre Xiberras illi wkoll bat li dan ir-ritratt biex inkun nista' nużah bħala sfond, u mbagħad ukoll Dzeko reġa' il-gowl ieħor minn assist imperjali ta' Ivan Perisic u mhux se nirrepeti d-diskors li qed fil-video li għadda ta' kontra Napli, imma l-lum Perisic reġa' mill-logħba kbira. Għamel assist impeccabli li mbagħad minn hemm ġiet id-daqqa ta' ras tal-Bosniak li wkoll minna Inter irnexxilna nirbħu din il-logħba. Logħba li fl-ewwel taqsima rajna diversi ċansijiet mitlufa moħħlija li ma tantx kont kontent, biss ma minn kont qiegħed nara l-logħba ġewwa l-Inter Club Malta kien hemm min qal li positive vibes hemm qegħdin u l-gow se nġibuħu fil-fatt il-gow ġie fit-tieni taqsima. Insellem ukoll din il-lucky charm li qed ikollna magħna kull logħba li s'issa l-inqas meta mort jien u kien hemm din il-persuna dejjem ġabet ilna r-risq ngħidu hekk. Ibqejja l-klabb barra l-logħb. Mhux biss meta ma nkunx hemm jien. Mhux biss meta nkun hemm jien, skużani, ma anke meta ma nkunx hemm jien. Anyway, biss xtaqt ukoll nirrimarka xi ħaġa. Barella hija evidenti li dan il-plejer huwa għajjin qed naħseb noverusjawh, naħseb li huwa l-każ li forsi issa nserħuh naqra il għaliex ir-rendiment tiegħu mhux il-Barella li nafu aħna. Ċalanoglu kellu logħba tajba oħra llum Voldiri it-Tork dejjem qed iżomm level għoli proset ħakan, biss dita Barella qed tinkwitani naqra il għaliex nafu kemm huwa plejer importanti u huwa plejer ukoll illi żgur mhux forsi għandna bżonn daqs il-ħobs għaliex huwa wieħed mill-imħuħ ta' l-Inter attwali. Ranocchia vot 6 llum logħba oħra tajba min-naħa tal-Kaiser ta' Stisi. Imma insomma, nistgħu ngħidu hekk illi ninsabu sodisfatti. Ħasra għal Lautaro Martinez illi wkoll kellu ċansi skurja iżda għandi naqa' dubju fuq il-gowl li tħassarlu jien biex inkun onest. Għandi dubji kbar fuq il-gowl li tħassar lil Lauti. Paċenzja nisperaw li terġa' issib ix-xibka fil-lobit li ġejjin. Issa kif qed ngħidu Inter għandna 10 punti u prattikament sakemm ma jaxquwiex ir-Real nistgħu mmorru għall-inqas għal darba għall-aħħar logħba moħħna mistrieħ li aħna kwalifikati, ma jiena nagħmilx qed nimmaġina li r-Real se toħroġ bida vojta mill-Moldavja Voldiri. U fil-fatt l-aħħar logħba hija mar-Real ġewwa Madrid għall-inqas għaddejna prattikament li jiġi ġewwa Madrid se jkun bonus. Issa ukoll xtaqt ukoll ninnota punt ieħor, qed nagħti naqra ħarsa kollha il-punti li nħu matul kull logħba. Kellu logħba tajba min-naħa ta' Shakhtar Fernando li għamlilna wisq ħsara fl-ewwel taqsima, biss min-naħa l-oħra ninsab sorpriż kif l-uffiċjal ma keċċix il-Marlon illi l-ewwel beda jargumenta ma' Lautaro, mbagħad beda jargumenta ma' Bastoni, għażżas kull mem prattikament. Dar kull mem u ċertament illi
fil-fema tiegħi dan kellu appuntu jitkeċċa jew il-qasiq la karta safra li ma qalax. Mela, arkivjajna l-logħba tax-Shakhtar, ħarsetta tmur fuq il-logħba ta' nhar il-ħamis li ġej li hija kontra t-tim ta' Venezia illi lilin mill-fatt li diġà rebħu lir-Roma mhijiex logħba faċli. Qed iwissikom li mhijiex logħba faċli, kull ma sentikom biss huwa ir-riżultati li ġibna ġewwa Venezia fi 3 darbiet li kienu Serje A bejn l-aħħar ta' snin 90 u l-bidu ta' snin 2000. Telfa ta' 3-1, telfa ta' 2-0 li kienet l-ewwel telfa ta' Lippi bħala coach tal-Inter u draw ta' 1-1 b'dak il-famuż penalty ta' Maniero li ma kellux jingħata il għaliex Maniero waqa' waħdu u mbagħad ukoll l-istess plejer wara l-logħba ammetta illi kien sorpriż illi ingħata dak il-penalty, ġifieri l-aħwa min qed jaħseb illi l-logħba tal-Venezia hija passeġġata sejjer żbaljat u sejjer żbaljat bl-ikraħ. Mela, għalissa nifqu hawnhekk, l-appuntament tiegħi magħkom huwa għal-għada fid-9 l-programm l-intervista li nissuġġerilkom li ssegwu il għaliex ser jitkellem ħafna fuq il-futbol Ingliż, jekk intom partitari ta' Manchester United segwuh għaliex ħanitkellmu b'mod estensiv ukoll fuq il-kriżi illi hemm bħalissa ġewwa Old Trafford, se jkollna wkoll fost oħrajn li sur Joseph Tedesco, il-President tal-Manchester United Supporters Club li ser jkun qiegħed fuq il-panel, ser jkollna ġurnalist ukoll lil Simon Farrugia tat-TVM u ser jkollna partitarju ta' Newcastle lil Darren Grek li magħhom ħanitkellmu mbagħad ukoll fuq il-parti t'isfel tal-klassifika Ingliża din id-darba nagħmlu xi ħaġa differenti mis-soltu. Jekk ilħaqtu l-video minn issa tinsewx li dan dal-waqt se jkun fuq YouTube għal daqstant tistgħu issegwu ukoll fuq il-paġna li l-Kamra Sportiva għandna fuq YouTube, komplu segwu ukoll il-paġna ta' Facebook għall-aħħar aħbarijiet. Illejla jkollna wkoll ir-riżultati tal-logħbiet tal-Miners apparti ir-riżultati tal-kumplament tal-logħbiet tal-Champions League. Kif tistlu minn dan kollu bħalma dejjem ngħidilkom għamlu li xjaten tridu. Illej tajjeb ħbieb u niltaqgħu għada fid-9 għall-programm l-intervista. Ciao!